Fl-istabbiliment Chef's Choice fuq il-Għajn il-mexxej Laburista Joseph Muscat kien milquh mid-direttur tal-kumpanija Joe Mizzi u għaddawwar mal-istabbiliment u ltaqa' mal-ħaddiema. Joseph Muscat, akkumpanjat mill-kelliema Laburisti Chris Cardona u Anthony Agius De Celis, żar ukoll il-fabbrika li fiha jsir l-proċessar tal-laħam bħal majjal, ċanga, tiġiġ u anke fniek. Id-direttur Joe Mizzi qal li l-aktar li jinbigħ huwa l-majjal bil-kumpanija tipproċessa l fuq minn 30 tunnellata majjal fil-ġimgħa. Aħna ħadna pjaċir ovvjament nosservaw illi l-amministrazzjoni tal-kumpanija qiegħda tagħti iżjed attenzjoni biex tkabbar il-market li taħdem fih u tara wkoll li tkun kompetittiva ħafna fuq livell Ewropew. Il-kumpanija ilha mwaqfa sa mill-1989. Prodott Malti li huwa prodott bnin, prodott frisk, prodott li huwa importanti għax qed jiġġenera ekonomikament qed joħloq ħafna jobs anke l-ħaddiema tagħna. Iż-żewġ kelliema ddeskrivew lill-kumpanija bħala storja ta' suċċess għaliex irnexxielha tilħaq livelli Ewropej permezz ta' prodott lokali bnin.